Fl-aħħar sigħat 174 persuna fiequ mill-COVID-19 f'Malta u feġġew 185 każ fost 3280 test li saru fl-aħħar 24 siegħa. Dan ifisser illi 94.4% tat-testijiet illi saru ġew negattivi u 5.6% ġew pożittivi. Sissa fiċ-ċentri tat-testjar saru 606,306 testijiet. Kemm ilu jingħata l-vaċċin kontra l-virus Malta sissa laqmet 24,680 persuna. Minn dawn 2,518 kienu it-tieni doża tal-vaċċin. Fl-aħħar 24 siegħa wkoll 3 anzjani mietu waqt li kienu pożittivi għall-virus. Anzjan minnhom kellu 85 sena, ieħor kellu 88 sena u anzjana oħra kellha 97 sena. Dan tħabbar fil-bulettin mediku ta' kull ġimgħa mis-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci. Il-Professur Gauci spjegati li la darba beda l-Programm Nazzjonali ta' tilqim kontra l-COVID-19, l-awtoritajiet ħasbu minn qabel biex dan ma jxekkel xejn l-ammont ta' testijiet illi jsiru għal-virus ta' kuljum. Zidna ħafna nies kemm minn aspetti oħrajn ġifier nies li kienu jaħdmu fis-saħħa pubblika fuq aspetti oħrajn mhux fuq mart infettiv ukoll ġew iġġojna il-COVID Public Health Team. Imma wkoll diversi wkoll professjonisti oħrajn li wkoll ġew jgħinuna f'diversi aspetti min-naħa tagħna barra minn hekk li għandna wkoll contracted out ukoll services. L-awtoritajiet għaddejjin tajjeb bil-programm tat-tilqim kontra l-COVID-19 u l-Professur Gauci fakret kif mill-ġimgħa d-dieħla dawk li għandhom bejn it-80 u l-84 sena wkoll se jibdew jirċievu l-invit biex jingħataw it-tilqima. Magħhom hemm dawk l-anzjani li ma jistgħux joħorġu minn djarhom fejn dawn se jitlaqmu fi djarhom stess. Hawnhekk il-Professur Gauci appellat ukoll biex kulħadd iżomm mal-ħin u l-ġurnata stipulata biex jieħu il-vaċċin. Il-konkurrenza hija tajba ħafna, ġifieri n-nies li batna lihom maġġor parti tagħhom kollha ġew u anke tara li nies literalment ir-requesti kollina minn nies li jridu jitlaqmu issa huwa kbir. Ġifieri aħna konna nispjegaw x'inhu l-iskop ta' din it-tilqima u li ovvja nifhmu li kulħadd jixtieq li jħodha dit-tilqima però kulħadd irridu nistennew meta aħna skont l-istrateġija jmissna aħna wkoll. Bil-ġimgħa wkoll bdiet tingħata t-tieni doża tal-vaċċin lir-residenti u l-ħaddiema fid-djar tal-anzjani anki dawk privati.